Manifestazzjoni ta' solidarieta' mil-komunità franċiza f'Malta, fil-konfront tal-vitmi tal-attak terroristiku li seħ l-erba' f'Parigi. Din l-espressioni ta' solidarieta' saret il hamis fis-sebata fil-axija f'San Giljan. Preżenti għal din il-manifestazzjoni kienem il-Prim-ministru ta' Malta, Joseph Muscat, il-kap tal-oppozizjoni, Simon Buzotil, diplomatiċi baranin u anke diversi membri parlamentari maltin. Min fostin nis-prezenti, għadna l-kummenz ta' t-fajla li teħiġ Malta. Iżal ifqalba, palissa jtħaddan aqtar min at-qabel solidarjetà ma' pajġiġa. Uh, it means that no matter if we are not in France right now, we are all with our country. And uh, we are living in Malta, but uh, we are still our French. And, uh, it's... and there's not only French people here today, so it proves that it, it hurts everyone. So we all have to stay together and that's why we are here tonight. Għadna u koll il-kumment tal-kap tal-oppozizjoni Simon Buzuttil li minna ħati kien obligu għal li kun prezenti għal din il-manifestazzjoni. Prezenza tija jadmir obbligu obligu man kunx ija tawnek għal liħ xirrit jina u koll niprezenta meta il-xok dak il-li fil-fat seħ. Rrit u koll fil-sessin nesprimi solidarieta ma raba tal-vitmi imma anki mal poplu franċis kollu. Rit nikkundanna il-terrorizmu u għanna nkomplu l-ħidma kontra il-terrorizmu ma fuq kollu xirridu niddefendu l-libertà tal-espressjoni. Għaxek ja neħi l-libertà xibqa mill demokrazija xibqa mill ħajja Fost il-personi distinti li kienem, inkluz il-xarġe d-affer franċis, Fredrik Patris, spikka fuq kollox il-silenzju, pturija ta' rispet lejn il-vitmi.